L-istorja li se naqra llum mill-ktieb fil-Gżira ta' Parsi jikbru l-fjuri jisima Sampaċik it-Traditur. Il-ħajja ta' Sampaċik kienet dik li riduh jgħix in-nies tar-raħal. Malli r-raħlin intebħu li kien mar il-ġenna għaliex kien ruħ tajba, marru biħġaru mant il-kappellanu qalulu namlu statwa tiegħu u nqeduha fuq pedestall u namlu bradella wkoll. Nibnulu niċċa, nindurawilu u nqeduh fiha u namlu lu x-xema u l-fjuri qudiemu u nitolbu l-grazzi u jaqlaħħomla. Kemm għandkom ħsibijiet qaddisa għalilhom il-kappellan? U hekk ġara fi żmien qasir. Saret fiera, imbagħad ġabra bib u lotterija. Il-flus inġabru f'radda ta' salib, l-istatwa saret u n-niċċa wkoll u din kienet issa il-ħajja ġdida ta' Sampaċik. Sampaċik, eħlisni mill-ġirien. Sampaċik, oħroġni minn das-saram. Sampaċik, rebbaħni l-lotterija. Sampaċik, sibli impjega t-tifel. Kienu jitolbuh ir-raħlin. U Sampaċik, b'sabar ta' ġob, kien jisma' u jara kollox bla ma jitniffes. Għadda żmien u lil Sampaċik bdiet issirlu festa kbira wkoll, darba fis-sena. Ftit jiem qabel il-jum mistenni kienu joħorġuh min-niċċa u jqeduh fin-nofs tal-Knisja għal qima ta' kulħadd. Kienu jabbuh antar deb u fidet u djamanti u tajċ kemm kien ikun sabiħ. Issa Sampaċik f'ħajtu qatt mara dal-ġid kollu u kien mexa wara l-mulej u tallem jistmer id-dinja. Fil-fatt, għalhekk kienu għamluh qaddis, ma setax jifhem x'kien qiegħed jiġri, mar il-ġenna għaliex kien fqir u issa qiegħed jom fil-lussu. Ara daqsxejn kemm qiegħed tajjeb jien min jaf jarani, qal bejnu bejn ruħu Sampaċik. Huma joħorġuni min-niċċa, għal daqsxejn ma qalbunix għal isfel. Taw diskos f'dari u ieħor fi spalti. Imbagħad għal daqsxejn ma ħabtu lix rasi mas-saqaf. Kien se jaqbadni l-mejd b'dak iċ-ċaqliq koff kollu. Kieku ma kontx qaddis kont nar ma kellimhom kif jixirqilhom. U dal-ħafna u deb u fided u djamanti xirridhom. Dawn biex jitilfu li ruħi qegħdin jagħmlu. Ara kieku jaran il-mulej xi jgħidli. Malli kien jara li n-nies mhumiex iħarsu lejh, kien iħarsilhom bl-ikraħ u jgħajjibhom. Wara ġimgħa sħiħa f'nofs il-Knisja, bringieli twal ta' xema jdaħnu u biġnien sħiħ ta' bukketti fjuri qudiemu, Sampaċik wasal fuq il-ħin tal-purċissjoni. Ħannaraw kif inhi ġejja l-biċċa, qal minn taħt l-ilsien. Ili ġimgħa nibla tħaħen tax-xema u dil-fwieħa kollha tal-war sturdietni. U dawn id-dwal qawwija kollha fuqi qabduni u ġieħ ta' ras. Dawn in-nies minn għalihom li jien kuntent. Jħassra jien dejjem ħabbejt il-kwiet u s-satra, qatt ma kont inħobb nider u ningħata attenzjoni. Issa kif kelli nispiċċa nirrexta dil-parti kollha quddiem kulħadd. Sampaċik intebaħ li kienu ġejjin biex jibdew iġorruh u jħorġuh minn fuq il-bradella u jdawruh mat-toroq tar-raħal. Tużżana rġiel godlin lebsin libsa bajda ta' fratelli ċaqalquh biskos kbir minn fuq il-bradella. L-irġiel bdew jgħidu u jiftehmu bejniethom biex iħarkuh f'daqqa. Imbagħad hu ħassruh qiegħed jinqata' fuq l-ispallejn u jintrefa' biż-żegliga. Żegliga lem u żegliga law imbagħad tidwira tont biex jiġi wiċċu dritt lejn il-bib il-kbir tal-Knisja u bdiet il-purċissjoni. Kulħadd iħares lejh u jgħajjad: Viva Paċikku tagħna! Viva Paċikku tagħna! Naqra x'konfidenza għandhom miegħi. U la titlu u lanqas xejn. Din li sejħu li Paċikku darrielhom il-kappellan. Forsi biex ma jistħux minni żejjed. Gedwet il-qaddis
waqt li kien wasal biex jgħaddi minn taħt il-ħnejja tal-bieb il-kbir tal-Knisja u jsib ruħu fil-misraħ. Attenti għal rasu l-aħba, baxxu, baxxu! Għajjat xi ħadd. Ir-reffija baxxew l-istatwa u San Paċik ħaskos ieħor f'daru. Imbagħad reġgħu l-lewħ u qabdu ż-żegliga ta' qabel. Alla jibgħati li tajba, qal il-qaddis malli sab ruħu quddiem il-misraħ kbir mimli bħal bajda bin-nies. U ċuħi ħarsu ċassi lejh, uħud mitlufa minn sensihom jgħidulu bismu u jfaħħruh kemm jifilħu, oħrajn ixejru l-imkatar jċabxbu. Ġuventuru xebbiet, subien u bniet, nisa u rġiel ta' kull omor, il-kol mitlufa minn sensihom iħarsu lejh u jifirħu bih. Kemm jiffansjawni, qal. U m'hemmx irġiel u nisa kollha jaraw nieħelu? Ma nafx raw li ħasra? Min kellu jgħidli li wara li għaddejt ħajja ta' tallab moħbi kelli nsib dan kollu. Aħjar kif kont milli hawn fuq għal-wiri ta' kulħadd. Ir-reffija waqfuh taħt il-portiku sakemm xi ħadd tagħmel sinjal lin-nies li kien hemm fuq il-kampnari u fuq is-saqaf tal-Knisja. Ħin bla waqt bdew idoqqu l-qniepen kollha flimkien u bil-qawwa u bdiet muskitterija li ttarrax. Fuq il-planċier is-surmas tal-banda ta' sinjal lill-mużiċisti u l-banda bdiet iddoqq kemm kellha saħħa. Madonna tal-ħnina, xi storbju, x'waħda din? Gengem San Paċikku. U kif se nissapporti dawn l-ħsejjes kollha sa ma jerġgħu idaħħluni lura l-lejla? Qatt ma kont nagħmilhom storbjużi daqshekk dawn in-nies. U x'esaġerazzjoni. Mal-ewwel noti tal-banda, in-nies bdew ikantaw l-innu magħha. Min jaġġel, min bil-mod u kulħadd jgħajjad kemm jiflaħ. Iċ-ċabċib beda jitqawwa waqt li l-isparar ma qatax għal waqt wieħed. Il-kbir kien għadu ġej. Raġel ieħor għamel sinjal lil xi nies fuq is-saqaf tal-Knisja u minnu fih bdiet nieżla xita tqila ta' karti ta' kull lewn. Karti twal u karti qsar, karti ħoxnin u karti rqaq, karti fuq karti, sakemm in-nies kollha mtlew karti. Karti fuq l-irjus, karti fuq l-ispallejn, karti fl-għajnejn, karti kullimkien. Mazzezz kbar ta' karti kienu mmirati dritt għal fuq il-qaddis. Aj marasi, Madonna tal-ħnina, dawn x'qed itihom. Dan mod kif jifirħu bija, ipprotesta waħdu San Paċikku. Mazz karti ġi fuq rasu u għattilu wiċċu kollu. U għal waqt wieħed ma seta jara xejn. Kif kien b'wiċċu motti, San Paċikku beda jgħajjeb lin-nies kemm jiflaħ. Neħħu għomlu minn fuq wiċċu, għajjed xi ħadd mill-folla. U raġel tela malajr fuq il-pedestal u qalalu l-karti. U n-nies infexxu f'ċabċipa kbira oħra. Il-karti u l-misketterija fl-aħħar waqfu. Ir-reffija reġgħu daħlu taħt l-istatwa. In-nies tal-forċina resqu fuq il-ġemp u l-purċissjoni reġgħet bdiet titħarrek kemm. ċaqli qalem, ċaqli qalaw, pass il-qoddim u tnejn la ġemba u l-purċissjoni timxi. Kull nofs kantuniera wieħed mir-reffija kien jgħajjad oj! U kulħadd b'serjetà li ma bħala kien jieqaf. Skoss ieħor u San Paċik kien isib ruħu jistrieħ fuq il-forċini. Issa s-sinsla ta' daru bdiet tuġaw sew.